Tmiem il-ġimgħa immarkat minn traċedja fil-Mosta fejn żewġ irġiel mill-Pakistan residenti San Pawl il-Baħar tilfu ħajthom f'inċident ta' traffiku waqt li kienu sejrin bil-mutur fid-direzzjoni tar-Rabat. Il-każ seħħ fis-sitta ta' sib filgħodu fi triq Żejfa meta l xi raġuni seħħet ħabta bejn vettura tal-għamla Smart misjuqa minn raġel ta' 41 sena mill-Mellieħa u l-mutur li fuq kien hemm miż-żewġ vittmi Pakistani ta' 41 u 33 sena rispettivament. Fil-post minnu fih ġiet imsejħa l-għajnuna tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku tal-ambulanzi filwaqt li r-raġel ta' 33 sena ġie ċertifikat mejjed fil-post, iż-żewġ irġiel l-oħra ttieħdu l-isptar Mater Dei b'urġenza. Il-vittma li miet fil-post insab wara ħajt ta' sejjeħ falqa biżarbun u wieħed mill-helmets f'distanza l bogħod minnu. Fil-waqt li l-mutur inqasam fit-tnejn bis-saħħa tal-impatt. Aktar tard, sfortunatament, ir-raġel li kien passiġġier fuq il-mutur telef il-battalja mal-mewt kawża tal-ġrieħi serji illi ġarrab. Fil-waqt li s-sewwieq tal-karozza sofra ġrieħ ħfief falkemm il-vettura wkoll bħal-mutur ġarbet ħsarat estensivi. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Leonard Karwana li ħatar inkjesta maġisterjali fil-waqt illi l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.